Il-Partit Nazzjonalista qed joffri għadd ta' proposti biex tittaffa l-problema tat-traffiku f'pajjiżna sabiex ifassal Malta aħjar. Dawn il-proposti mhux tal-li ġew diskussi waqt laqgħa li saret fi ġnien l-istazzjon f'Birkirkara, iżda il-Partit Nazzjonalista saħansitra ddedika l-ħin biex jisma' ċ-ċittadini Maltin u Għawċin għal soluzzjonijiet effiċjenti biex ibidlu s-settur tat-trasport. Preżenti fost għadd ta' kelliema minn kull aspett tal-ħajja kien hemm il-kalam tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn qal li l-politika tal-Partit Nazzjonalista se tkun dejjem waħda li tisma' u taġixxi skont il-bżonnijiet ta' kull ċittadin. Gvern ġdid nazzjonalista għaliex jemmen fil-poplu, għax għandu fiduċja fil-poplu. Se jkun qiegħed iva il-konsultazzjoni mhux biss tkun waħda wiesa u mhux ta' parsi kif jagħmel dal-gvern, imma li jiftaħ u juri l-karti ħalli d-diskussjoni tkun waħda matura u b'saħħitha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-problema fit-toroq Maltin ma twassalx biss għal dewmien kbir iżda saħansitra l periklu kbir. U bekk, Bernard Grech kompla jgħid li l-partit immexxi minnu mhux se jkun qed jiddieħaq bin-nies iżda se jassigura li jsolvi din il-problema permezz ta' soluzzjonijiet long term minflok kif qed jagħmel Gvern Laburista li jistenna li tinqala l-problema biex joffri biss soluzzjonijiet ta' perjodu qasir ta' żmien. Differenza hija ċara bejn iż-żewġ partiti. Partit fil-gvern li mhux biss ma jafx minn fejn ġej biex nuża l-metafora tat trasport imma lanqas jaf fejn sejjer. Allura kif jista' jkun li jasal fil-ħin u li jasal sew. Aħna se nkunu gvern bi pjan ċar ekonomiku imbagħad minnu nisiltu l-pjani kollha f'kull qasam inkluż fil-qasam ta' trasport. Għaliex għalina int l-attività ekonomika tiegħek, il-familja tiegħek, il-ħajja tiegħek, is-saħħa fiżika imma anke mentali tiegħek għalina għandha valur. U għax dak huwa valur ninvestu fih biex inti ikollok il-kwalità ta' ħajja li xralek. Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-importanza tal-standards kemm fit-toroq iżda anke fejn tidħol mobilità li jeħtieġ li tkun waħda sigura u tirrispetta l-bżonnijiet ta' kulħadd. Li m'għandniex huwa rida politika. Ir-rida politika illi nieħdu d-deċiżjonijiet u dawk id-deċiżjonijiet inwettquhom. U din se tkun dak li se jiddistingwi it-tmexxija ġdida li ħajkollu dan il-pajjiż. Illi l-ewwel qabel kollox semmejna l-konsultazzjoni, semmejna id-deċiżjonijiet, però rrieda politika li dawk id-deċiżjonijiet jitwettqu u jitwettqu kif suppost. Tkellem ukoll dwar proposti quddiem l-abbuż ta' kull forma fit-toroq. Taħt gvern nazzjonalista ma tistax titħalla kif għandej bħalissa il-liġi tal-ġungla. Ma jistax. Għax kif qal Steve, il-ħajja tal-bniedem għandha valur. Il-ħajja tal-bniedem għandha valur u rridu nipproteġuha. Bernard Grech wieħed ukoll li jkun hemm kontroll assolut hekk kif kull settur jaffettwa l-problema ta' traffiku. Immorru iva għal ekonomija ta' kwalità ta' eċċellenza fejn ma nibqgħux le. Niddependu minn importazzjoni massiċċa ta' barranin kull sena. Dik hija l-ewwel qabel kollox. Għax ma jistax ikun illi tipprova tnaħħi ftit imbagħad iżżid kif qegħdin nagħmlu. Chris Simmamo, għan Net News.